Għaddiet iktar minn ġimgħa u s-silenzju mid-direttur tal-ħabs Kristi Gersma qed itarrax. Dan wara li fl-aħħar jiem Net News vela diversi sitwazzjonijiet li qed jaffaċċjaw il-ħabsin matul dawn il-ġranet tas-sajf. Bil-ġurnalisti tagħna jistaqsu lil Gersma jiċħaġ dawn is-sitwazzjonijiet jew jagħti spjegazzjoni għalihom. Permezz ta' email Net News staqsa lil Gersma jekk hux vera li fiċ-ċellel ta' Division 6 hemm sħana estrema u jekk jiċħaġ li l-priġunieri qed jitħallew mingħajr tieqa miftuħa għal sigħat twal. Dan l-istazzjon kien svela wkoll il-priġunieri ta' din id-diviżjoni qed jgħixu fi ħmiġ kbir li qed iwassal biex ikun hemm ġrieden u wirdien fiċ-ċelel. Dan fil-waqt li jkunu fid-dlam u mingħajr aċċess biex jixellu d-dawl. Bid-direttur tal-ħabs ma jiġħadx lanqas dan il-fatt. Daħruni s-sik, b'dik l-isħana, bila fan, bila xej, u ħafna batija u jipprovaw jibbażżewk, jħalluk fis-sħana jgħalaw il-bib Wordini xil mal-ħajt, iġifir il-wordini narejet mitaffidaw il-wordin kollu tila mal-ħajt. Kristi Gersma baqqa siklet meta dan l-istazzjon staqsih dwar rapporti ta' suwiċidju li l-ħabsin tkellmu ma' Net News dwarhom. Għadda ħosni ħazina u jkjum dak ħanusfa nagħmel ħaġa għax Lefan, xejn, ma nafx ħanaqbad nagħmel jiena. Fuq kollox Net News staqsa lil Gersma jekk hux vera li f'Division 6 id-diviżjoni tal-kastik li normalment tkun esklusiva għall-irġiel u li fiha l-priġunieri għandhom jinżammu għal żmien temporanju. Hemmx priġuniera mara. Bil-ġurnalisti jistaqsu wkoll x'inhi r-raġuni li qed tinżamm hemmhekk. Ġabinna waħda mill-fejn il-mara magħna fis-sibs. Iżejder li dawn il-mistoqsijiet u fuq kollox dawn is-sitwazzjonijiet diffiċli ferm waqgħu fuq widnejn torox. Kif mhux biss intbagħtet email lil Gersma l-ġimgħa 8 ta' Awwissu ma ntbagħtet ukoll oħra il-ħamis 14 ta' Awwissu. Bid-direttur tal-ħabs jibqa' ma jagħti ebda reazzjoni.